Studenti li m'għandhomx aċċess għal kompjuter ser ikunu mislufa laptop jew kompjuter sabiex ikunu jistgħu jkomplu bl-istudji tagħhom. Dan hekk kif il-Ministeru għall-Edukazzjoni ser ikun qed isellef 250 kompjuter lill-istudenti li għandhom bżonn. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici ħabbar ukoll li huwa ser ikun qed jagħti xahar paga lill-Ministeru sabiex jiġu investiti f'iktar computers u laptops li jkunu jistgħu jiġu mislufa lill-istudenti. Dan filwaqt li appella lin-negozju persuni li jixtiequ jagħtu għotja ta' computers jew laptops. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol spjega l-istudenti ta' skejjel tal-Knisja li għandhom bżonn għajnuna simili ser ikunu mejjuna wkoll. Qabel wasalna għal dal-eżerċizzju, ħadna l-fema wkoll tal-kapit tal-iskejjel, ġifieri kull kap ta' skola ġie mitlub minn Dr. Fabri li jenna fil-proċess biex jindividwalizza daw l-istudenti li għandhom bżonn l-għajnuniet fejn l-iskejjel tal-gvern, naturalment fejn tidħol l-iskejjel tal-Knisja. Jien qed nifhem li sar l-istess eżerċizzju u fil-fatt l-awtoritajiet tal-Knisja diġà tawna l-feedback tagħhom dwar studenti li rridu ngħinuhom. U għastqar li mill-erba ser ikun qed jibda jingħata aċċess għall-internet b'xejn lil 150 student li m'għandhomx aċċess għall-internet fi djarhom. Dawn l-istudenti li jinsabu fi skema 9 ser ikunu qed jingħataw l-aċċess b'xejn sabiex ikunu jistgħu jkomplu bl-istudji tagħhom bla xkiel fid-dawl tal-imxija tal-coronavirus. Din il-miżura se tkun qed tiswa 40,000 euro. L-istudenti fi skema 9 ukoll baqgħu jirċievu l-ikel id-dar kuljum bl-għajnuna tas-sewwieqa tal-vannijiet u waqdiet ekleżjastiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.